George, kif nibtet l-idea biex tibda żżur l-isptarijiet issa inti? Jiena kont nisma' San George Preka u kont rabejt laqal li hu u bdejt inti għal dal-appostolat. Kont smajt il-Papa Piju XII jispjegaw ġifri. U għal kull sekular għandu jkun apostol ta' Kristu. Tal-Knisja da, u għal kull sekular għandu jkun apostol ta' Kristu. U meta ħassejt fija jien li għandi dat talent, għax veru ma nafx skola, ma biex titkellem jekk tkun talent, da ma titkellem jekk jekk. Kont mort għawdex u bej wieħed u ieħor. Kelli 20 sena, ġifieri qed insemmi ma' 7 sen ilu. U il-vapur kien għadu ma trakas sewwa. Jien ta' żagħżugħ li kont mort ninżel l-art u dak rifet iċ-ċima. Ġamma l-ċemja, kol kif nżil flok ta' ġaġeta u ġitu ċima u għalajt laħsa ta' saqja. ħaġa tal-ħagġeb kien hemm wieħed u mbagħad wassalni fuq Refani, la mbagħad ma tantx nemmen ġejna Malta minn hawnhekk, għadna ġar Wakanda. Ejwa. U ħaġa tal-ħagġeb l-aħwa. Bdejt nitkellem fuq dal-affarijiet hekk. U meta bdewna, omma ħadu l-isptar, għara minn huwa George, qablilna waħda. U jena bdejt. Esta George qablilna waħda, u bdejt nimmurem. Bdejt immur l-isptar. U George qablilna waħda. Nies, hemm dawn mal-marit, xaħna sbeħ minn jafjarana u kemm teħlaq il-ġizerana. U għanna ftak darba kien hemm wieħed, mhux wara totni, kien hemm wieħed għatlu għant menjen, għalli mezzurri, għatlu mela maddun paċi, da mezzurri, nekkaj, kajta. Ejwa, għombat, meta bdew jara, bdejt nisma li għatjatu għatu dak li ġemli dejt. Tajjeb nġardu. U għedeka, fl-istar ta' salluqa, jillilkom ġejt nara, u ma'kom nitkellem, għawti jinsara, biex forsi nfarraxkom, bil-klim li nedilkom, għax intom fil-sodot kemm għandi nadirkom. U nitlob għalikom għax intom fil-żon u paċi u ġejt nixeqilkom u ħaġa tajba mill-aħjar, issa nixċaqom fiq biex marru jedda. X'jagħmlek kuntent l-aktar u x'idejjek l-aktar? Jiena ċert, l-iktar ħaġa jagħmlu kontent il-bniedem, meta ma paċi kontrollu nnifsu. Għax ma nobla kontroll, bejt waħda jorbot u bl-oħra jħol. Ġifiri, minn għalik, mal-bacċa jgħut morar dar. U dejjem titgħallem minn dak li jkun ġralek. Umbat kont tibda sejjer, kemm sabeħ għal-ħajja tajba. Kemm kara għal-ħażina, waħda twassal għal-paċ u l-oħra twassal għal-robina. U meta bdejt jien jaħasru, nitkellem man-nies u jagħtuk ħassi, dali għedni. Għed-testana, basejlek, u dil-ħajja bassejjerek biha. U bil-novellu u tal-Madonna, għal-kem għaw minn samanu nejt illi 65 sena li sejjerek. Għax kelli waħdu kelli nedu għana sebe kelli xo 20 u sana laqt 92 xaħġek kelli sebe waqfa sejjerek u mbagħad kien hemm patri Angel Governa ta' xirka ta' Mqaddis Talla u dak samadi. Sema bija, għaxafna ħafna, għalli għapaġa ejjam jġortu konna marru fil-ħvinnet. Nitkellmu kontra d-dar. Kullin kien, tal-polita t-nejmem dak jivaw li ħolja. Għax biex teħx kontent, titħappir kullħat u ma tabat il-ħat. Issa George, għalfejn jgħidulek George tal-mużew lilek? Esmaħħa, għax jena rittersu soċja tal-mużew. Sewa. Ok kien hemm regolament. Enti tkun taf l-iskola biex t-soċja tal-mużew. Umbat kena misteperu ġenerali ġeġeja, ruħ għadlisa, forse kien smajta bħagġeġeja.
U kienu jamlu li kont imur għall-laqgħat magħhom ma' soċi, insomma kont naf il-ħin tagħhom, u ġieli kien hemm min inkarregat u għal-fin-nies, għal-fin-soċi għalli Ġorġ, mhux postok. Għalli kif għetlu jina ġejta għax kan il-permess, il-sekretary ġenerali, ma' skola, imma għalli għpejja. U għallu għajedu li tal-mużew, un-bat kienem il-għatta jgħadu li tal-kooperaturi, u tal-kooperaturi jfisser. Illi meta ngħidu il-fera ġejja minn hemm. F'kelma tal-kooperatur, ma' soċjetà tal-mużew biex ngħid. Ejwa, u għalek baq jgħadu li tal-mużew. Umbat għad niftakar, Lawrence Mitzi għadu naħseb ta' fuq, maruf, kien intervistani fuq il-radio, ejwa. U kien għalli l-imbat l-għannej tal-mulej, George l-għannej tal-mulej.